B'investiment ta' 217,000 euro li huma konfinanzjati minn fondi tal-Unjoni Ewropea ġew inawgurati diversi proġetti ta' konservazzjoni u restawr fil-knejjes ta' Ħaddingli u l-Imġar. Fil-Knisja ta' Ħaddingli ġew irrestawrati 17 pittura tal-Via Sagra, il-pedestal u n-niċċa tal-Madonna ta' Rosario u l-istatwa tas-seklu 16 ta' San Ġwan Battista li maħsuba li nġibet Malta mill-Ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan. Fl-Imġar sar it-tindif tal-panella tal-mużajk tal-pedament tal-Knisja li turi l-Madonna mtella s-sema. Din saret fl-1945 bl-unika xogħol li sar matul it-tieni gwerra dinjija. Preżenti għal din l-inaugurazzjoni kien hemm is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzozzo Pardi li saħaq li permezz ta' dawn il-fondi qed jissaħħa l-patrimonju li għandna fil-knejjes pajjiżna. Dan huwa xogħol li qed isir flimkien mal-fondazzjoni li tieħu ħsieb il-wirt ekklesjastiku f'pajjiżna, il-xogħol importanti li permezz tiegħu dak li ħallew mis-sirjietna qegħdin naraw li nħalluh fi stat tajjeb, nikkonservawh u nagħmlu r-restawr kollu meħtieġ biex inħalluh il ta' warajna ferm aħjar. L-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi qal kif permezz ta' dan ir-restawr qed jitħares il-patrimonju ta' dawn il-knejjes. Daw il-proġetti huma parti minn 32 proġett ta' restawr u konservazzjoni. Matul din is-sena se jħorġu sejħi tal-offerti għal proġetti ta' restawr u konservazzjoni f'diversi parroċċi oħrajn.